Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech baqa' bla direzzjoni wara l-pożizzjonijiet konfliġġenti li ħareġ il-Kap fuq l-abbozz tal-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. Wara r-rapporti tal-ġlied intern li qam fil-Grupp parlamentari, Bernard Grech kien kostrett joħroġ stqarrija għatta biċċiet il-liġi proposta wara li kien baqa' ma ħax sehem fil-konsultazzjoni dwar is-suġġett, issa l-ġurnalisti staqsew lill-Partit Nazzjonalista dwar x'jagħmel hu jekk ikun fit-tmexxija tal-pajjiż. Evidentament il-filmat tal-kelliem tal-Kap Bernard Grech jitkellem waħdu hekk kif Peter Aġus spiċċa weħel. Jekk il-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern, imma ħajreġġa lura jekk l-abbozz tal-liġi għandi kif inhu propost bħalissa. Grazzi. Iva, Luk, dina id-domanda hija fis-sens issa il-ballun hija tfsaqajn il-Gvern. Għalkemm Bernard Grech bidel il-pożizzjoni u issa jgħid li kontra r-riforma proposta fil-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis u xorta waħda baqa' jinsisti fuq il-mertu li għandu jieħu dwar din ir-riforma. Sa din il-ġimgħa stess barra il-Parlament, Grech qal li fl-abbozz tal-liġi hemm punti minn tiegħu. Hawnhekk int kont qed li kkupjawk, allura inti kontra l-proposta tiegħek stess? Hawnhekk tara, kkupjawk inti. Allura kontra l-proposta tiegħek stess? Dak li propona l-Gvern fl-abbozz kellu iva xi punti li fil-fatt jien indikajt li huma f'direzzjoni li tista' tgħin. Evidenti wkoll fil-partit ta' Bernard Grech huwa l-ġlied li qam fuq il-kwistjoni tal-kannabis b'Kar Guder li ħalla lil Peter Aġus jitkellem l-ewwel meta mistoqsim il-ġurnalist tal-Malta Today għalhekk wara l-Partit Nazzjonalista ħareġ bil-pożizzjoni kontra il-liġi. Hawnhekk Bernard Grech kien qal li l-Gvern ikkupjah dwar riforma fil-liġi tal-kannabis li mill-verità li ġie kkupjat jew li hu kontra. Mistoqsija ridikola. Il-verità hemm id-diskussjonijiet għaddejjin u bagħad fil-Parlament nagħmlu. Id-dikjarazzjoni ta' Guder saret fi sfond ta' Partit Nazzjonalista li fih hemm dawk imsejħa estremisti li l-kapitlu issa jrid jingħalaq vot kontra u oħrajn li lesti jerġgħu jiftħu l-ktieb. Il-kelliem ta' Grech jidher li żamm l-pożizzjoni tal-establishment u l-fazzjoni li mhux biss poġġiet lil Bernard Grech Kap, imma anke imponietlu l-pożizzjoni li kellu jieħu fuq il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. Il-pożizzjoni tagħna fuq il-bil tal-Gvern hija ċara u ninsistu fuqha u naraw issa il-passi min-naħa tal-Gvern.